Laqa kordjali bejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija u l-ambaxxatriċi ġdida għall-Iżvezja Cecilia Bjorner. Tul il-laqa li saret fl-uffiċċju ta' Adrian Delija fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista, il-kap tal-partit tkellem dwar l-esperjenza tiegħu bħala student meta żar l-Iskandinavja u qal li dejjem ammira il-politika ta' dan il-pajjiż, partikolarment dik tal-enerġija. U qal li l-Iżvezja kien fuq quddiem f'dik li hi enerġija alternattiva, xi ħaġa li issa li qiegħed involut aktar attivament fil-politika jixtieq jesplora aktar. Adrian Delija qal li Malta għandha ħafna x'titgħallem f'dik li hi enerġija nadifa, aktar u aktar meta pajjiżna jinsab daqstant lura milli jilħaq il-miri Ewropej dwar it-tniġġis tas-CO2 u qal li huwa ħerqan biex isegwi l-iżviluppi f'dan il-qasam. Bjorner se tkun qed isservi bħala ambaxxatriċi f'pajjiżna iżda mhux se tkun qed tgħix Malta permanentement, iżda se tkun qed tivvjaġġa lejn pajjiżna b'mod regolari. Għal din il-laqa kien preżenti wkoll is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Pooley.